Fl-aħħar sigħat fil-Gżejjer Maltin mitu żewġ persuni oħra bil-COVID-19, mara ta' 96 sena u raġel ta' 79 sena. L-ammont ta' vittmi kaġuni tal-COVID issa tela għal 435 fil-waqt li sa issa tul is-76 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna kenna 6 vittmi. Bil-4 u l-ħamis kenna 86 każ ġdid biex l-ammont ta' każijiet attivi jammont tal-643. Il-każijiet totali issa telgħu għal 35,602. Aħbar tajba li fl-aħħar sigħat fiqu 56 persuna minkejja li l-każi ġodda żdiedu xi ftit meta kkumparat mal-jiem preċedenti, b'xorti tajba l-każi ta' pazjenti tal-COVID fl-isptar niżlu għal 32. Fil-fatt fl-aħħar 24 siegħa ħarġu mill-isptar Mater Dei 5 persuni, madankollu fl-ITU żdiedet persuna. Sa issa ingħataw 788,292 tilqima kontra l-COVID-19 b'407,154 persuna u mamlaqma kompletament. L-awtoritajiet tas-saħħa jibqgħu jappellaw għal kawtela u jinsistu biex min ma tlaqqamx imur jieħu il-vaċin.